Ammont sostanzjali mill-2000 student li sa issa sarulhom testijiet tal-qalb bħala parti mill-proġett Beat kellhom jagħmlu iżjed testijiet li varjaw minn ultrasound, ECG 24 siegħa, stress test u MRI tal-qalb. Dan il-proġett għandu l-ħsieb li identifika problemi ta' saħħa fil-qalb kemm jista' jkun kmieni. Kienu 70% tal-istudenti tal-5 sena f'49 skola sekondarja f'pajjiżna li aċċettaw li jkunu parti minn dan il-proġett, fejn wieġbu sensiela ta' mistoqsijiet mediċi u issa tobbaw tekniċi mill-Isptar Mater Dei qed imorru fl-iskejjel biex jagħmlu l-ECGs. Il-persuna inkarigata mill-proġett, il-kardjologu Markabela, spjega kif l-għażla ta' studenti ta' 14 u 15-il sena saret biskop e kif hija sena stressanti tal-eżamijiet u l-ġisem ikun għadu qed jiżviluppa. Kien hemm ċertu skejjel li ħadu ħafna pjaċir bina u anke għenuna biex niffaċilitaw anke l-proċess. Kien hemm ċertu skejjel li anki min-naħa ta' administration kien hemm jew forsi staff li għandna ħarsqat miet, ħabta u sabta meta kien żejru kellu xi familjari u xi ħbieb li mietu. Kien hemm forsi skejjel oħra li ħassejt li forsi xtaqt jien personalment bħala mexxej li qed immexxi l-proġett li forsi ikun daqsxejn aktar aware tal-importanza. Il-kardjologu innota it-tħassib tal-ġenituri u spjega li l-bżonn ta' aktar testijiet ma jfissirx dejjem li hemm xi ħaġa gravi. Qal li kwalunkwe problema identifikata tinżamm fir-records tal-isptar għaliex jaf issa ma tfisser xejn imma l-qudiem issir relevanti. ċertu studenti li sibna tibdil fl-ECG li huwa relatat mal-fatt li għadu qed jiżviluppa. La sibnihom sintendi nagħmlu testijiet, nagħmlu l-analiżi biex inserħu rasna u anke ras il-penis. And that's that. Dr. Rabela spjega kif l-aktar problema inkwetanti hija fl-arterja tal-qalb li tista' twassal għal attakk tal-qalb, iżda nota kif f'din l-età mhijiex komuni. Nippruvaw naraw jekk il-qalb hix kbira jew hix għajjiena, forsi hemm xi wire żejjed fil-qalb, problema forsi bl-elettriku tal-qalb. U sintendi li siġu l-questionnaire tuna informazzjoni biex nidentifikaw dawk in-nies li jaf għandhom problema bħal dawn. It-testijiet bdew isiru f'Ottubru u se jibqgħu għaddejjin sa tmiem is-sena skolastika. Lan jibqa' li jkunu identifikati nies bi problemi f'qalbhom li jaf jiżviluppaw jew jiggravaw maż-żmien. Bħala għan ħassejna li qegħdin norquh u sintendi għad fadal nies li għandhom bżonn xi testijiet u għad fadal nies li qed jiġu screened għax fl-aħħar mill-aħħar ċertu problemi li qegħdin nippruvaw nidentifikaw jaf biddel il-ħajja ta' dak li jkun. Jaf biddel il-ħajja in terms ta' xi sport jista' jagħmel, ta' xi kell jista' jikol, x'mediċini jista' jevita u anke forsi x-xogħol jixtieq fil-futur.